Lodwa tajba, illum il-ġimgħa 28 ta' Marzu, il-ħin issa saru propju l-10 ta' filgħodu jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Kattolika nilqakom magħna għal din ix-xandira li f'esem qegħdin nagħmlu t-tluħ tal-polot skola tal-applikanti illi qegħdin tielet kriterju ġifieri applikanti oħrajn ngħidulhom aħna każijiet serja l-iskejjel ta' Knisja għas sena skolastika li jmiss sena skolastika 25-26. Qabel ma nintroduċi l-kull min għandi miegħi hawnhekk illum biex jgħinna f'dan il-proċess, naħseb biex xieraq illi nibdew ftit ta' riflessjoni u talba. F'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej, ħankunu qegħdin intellaw l-index numbers illum mhux l-ismijiet ta' dawn it-tfal illi qegħdin f'dati f'idejna biex nagħtuhom servizz biex ngħinuhom isibu l-milja tagħhom f'ħajjithom. Tfal illi bħalna kollha għandhom bżonnijiet differenti. Ejna lilna bħala edukaturi, ejna lilna bħala ġenituri, ejna lilna bħala ċittadini biex dejjem naraw f'dawn it-tfal u fl-oħrajn u fina nfusna kultant il-potenzjal u mhux id-diffikultajiet li l-kol kemm aħna għandna. Ejja naraw illi ngħinu u nagħmlu possibbli il dak li jkun jilħaq vera il-potenzjal sħiħ tiegħu, il-milja sħiħa tiegħu. Nafu li inti dak tixtieq minn għandna, nafu li aħna mhux dejjem jirnexxielna nagħmlu dak li inti tixtieq minna għalhekk nitolbuk biex niftħu għajnejna sew u naraw li nagħmlu dan possibbli. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art ħobża kull jum tina llum ħafna dibiet ħatina dan f'tiġrib tal-isna mid-dinja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulejmija kien birka inti fost in-nisa minn birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu għaddisa Marija Malla tlapajna mid-dinbin issa u fis-sija tal-mew tagħna ammen. Glorja Missier il-Benu l-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu ammen. Mela, miegħi llum għandi fuq naħa tal-lemin qed taraw l-Annelies illi ħadkun qiegħda tmexxi l-proċess u tmexxi anke meta ma nkunux anke quddiem il-kameras tkun qed tħossib torganizza l-uffiċċju flimkien mal-kollegi wkoll aw ukoll mill-kollegi tal-istess uffiċċju għaw fil-Isjen li ħadkun qed intaraw għat-tella lurna u għaw Justin ma tarafx tebda ħin imma hemmhekk qiegħed tinputja l-ismijiet. Għaw ukoll in-notar Dr. Robert Aquilina illi bħalma jkun hawn dejjem jew xi kollega minn tiegħu jieħdu ħsieb illi jaraw li jivverifikaw il-proċess fil-fatt li nkunu qegħdin nagħmlu aħna min-naħa tagħna. Mill-aspett tekniku għaw ukoll Rodrigo Dillin illi qegħdin jgħinuna minn wara l-kwinti u l-kameras li minnhom qed taraw intom. Ngħaddi l-kelma issa lill-Annelies li ħadkun qed tispjegalkom dawn is-sensiela ta' polot żgħar li ħankunu qegħdin nagħmlu dalgħodu flimkien. Fidejk Annelies. Grazzi. Bonġu u nilqawkom għal din il-polza tat-tielet kriterju mela ħanibdew bil-livell tal-Form 1 Boys biex intikom rendi kont applikanti minn tal-ewwel kriterju kellna żewġ applikanti mit-tfal tad-djar tal-Knisja, żewġ applikanti minn tal-impjegati, 8 applikanti minn tal-kriterju tal-aħwa, 14 l-applikant ta' skola bla kontinuità u żewġ applikanti tal-impjegati minn ta' skejjel oħra. Li dak jiġi għat-total ta' 28 li dawn huma postijiet okkupati. Fuq ir-regolamenti ippubblikajna 31 post aġġustamenti li saru 3 postijiet minn mainstream inqalbu għal slis cases li daw jiġu total ta' 34 post. Fil-ewwel kriterju ġew irreġistrati 28 post għalhekk għandna 6 postijiet disponibbli għal tat-tielet kriterju. Fejn hemmhekk nistgħu nibdew bil-polza. Tajjeb ħafna għalhekk issa qed taraw il-Filisjen li ħadkun qiegħda tiftaħ l-envelop trasparenti siġillat li għandna li fiehem l-ismijiet ta' tfal applikanti Form 1 subien bħalissa qegħdin nixħtu 32 fil-fatt applikant li għandhom statement of needs li huwa shared same class. Issa nibdew indawru lurna nintellaw 12 il-isem il-polza index number illum imħabba sensittività wkoll tal-każijiet illi għandna ta' tfal illi għandna ma jinqrawx ismijiet ma jinqraw index numbers minn flok intkom tkunu tafu li dak huwa l-index number ta' wliedkom. Tajjeb ħafna, fejn komplu niftħu aħna grazzi fil-Isjen. Mela. Blittra M wieħed 8-2 leta M 1182
Litra M 1260 letter M 1260. Litra M 1177 letter M 1177. Litra M 1180 letter M 1180. Jien ikun qed ngħaddi il-polots lill-Annelies. Litra M 1231 letter M 1231. Annelies tkun qiegħda twaħħalhom fuq ir-record sheet min-naħa tagħna. Litra M 1196 letter M 1196 u dak l-istess rekord mbagħad ikun qed jiġi verifikat min-notar u jintwerilkom wara kull 12 il-polza li ntellaw. Litra M 1212 letter M 1212. Litra M 1325 letter M 1325. Litra M 1303 letter M 1303. 10 ħankunu qed intellaw mhux 12 qed tgħidilna, ġifieri ħanniefqu ma' din il-polza sewwa. Litra M 1307 letter M 1307 għalhekk għal dan il-grupp għalissa ħanniefqu sa 10 sa nkomplu ntellaw l-oħrajn minn hawn ftit ieħor jiġu verifikati dawn l-10 u issa qed jintwerelkom fuq l-iscreens tagħkom fil-fatt ir-records tal-ewwel 5 tfal u l-5 studenti l-oħrajn, applikanti oħrajn ukoll illi ttellaw teġa' u issa nkomplu nerġgħu. Nistgħu nerġgħu nagħmlu grupp ta' 10 naħseb u hekk. Tajjeb ħafna. Yes. Thank you very much, Fidi. Litra M 1310 letter M 1310. All right. Litra M 1242 letter M 1242. Litra M 1278 letter M 1278. Litra M 1319 letter M 1319. Litra M 1187 letter M 1187. Yes. Litra M 1195 letter M 1195. Litra M 1235 letter M 1235. Litra M 1171 letter M 1171. Ġibħan kompli jintin Litra M 1301 letter M 1301 u l-aħħar polza għal dan il-grupp litra M 1199 letter M 1199 u hekk rġajna laqna grupp ta' 10 kemm nagħtu ċans ta' xejn l-Annelies tkun tista' twaħħal u turikom hekk fil-fatt dak huwa l-ewwel grupp ta' 5 tfal f'dan is-sett. U l-5 studenti oħrajn hekk kif tellgħu bir-ranking order. Ser inkomplu nerġgħu ntellgħu ismijiet, il-numri, l-index numbers. Litra M 1280 letter M 1280. Blittra M 1250 letter M 1250.
Littra M 1185, letter M 1185. Littra M 1329, letter M 1329. Littra M 1237, letter M 1237. Littra M 1189, letter M 1189. Naħseb fil-fatt nistgħu nibqgħu għaddejjin sal-aħħar. Nalla l-ismijiet il-polozz kollha fiha din il-grupp. Littra M 1305, letter M 1305. Littra M 5387, letter M 5387. Littra M 1129, letter M 1192. Littra M 1314, letter M 1314. Littra M 1295, letter M 1295. U l-aħħar student għal dan il-grupp littra M 1218, letter M 1218. U dal-waqt kunu tistgħu taraw biex intkom ukoll terġgħu tikkonfermaw kif telew daw il-grupp ta' tfal. U hekk ser inkunu tellajna l-applikanti tat-tielet kriterju ngħidulhom aħna applikanti oħrajn, jiġifieri Form 1 subien li għandhom Statement of Needs Shared Same Class. Issa ħanaddu għal 6 applikanti li għandna Form 1 subien Shared Particular Lessons. Qed taraw is-6 applikanti li jinxteħtu fl-urna. U dal-waqt ekku għadin indawru l-urna biex intellaw l-ismijiet l-index numbers ta' dawn l-istudenti. Thank you very much. Littra M 1262, letter M 1262. Littra M 1327, letter M 1327. Littra M 1175, letter M 1175. Littra M 6018, letter M 6018. Littra M 1216, letter M 1216. Littra M 1215, letter M 1215 u bekk tellajna is-6 applikanti li kellna subien l-kriterju Shared Particular Lessons u ħadkunu qegħdin tarawhom fil-fatt kif telgħu fl-ordni minn dan il-grupp wara xulxin. Nirringrazzja dejjem dan il-isem notar dietu ssib. Imma xu proċess fil-fatt sa tispjegalkom Annelies għall-applikant li kellna minn dan il-grupp. Mela, issa l-grupp li jmiss huwa tal-tielet kriterju tal-każijiet soċjali. Kellna fir-regolamenti konna pubblikajna li għandna 5 postijiet disponibbli u kellna applikant wieħed li l-numru tal-applikazzjoni tiegħu huwa M4455.
ħanimxu għal-livell tal-Form 1 Girls tat-tielet kriterju kull ma kellna ftuħ tal-każijiet soċjali. Fir-regolamenti kellna post wieħed disponibbli u kellna applikanta ta' social cases. Il-numru tal-applikanta huwa 5244 li għandha ir-rank numru 1. Tajjeb ħafna. Hekk issa ħankomplu wkoll ngħaddu bil-gruppi li jmiss qed ngħaddu fil-fatt fejn hemm il-polots ipprintjati bl-index numbers tal-applikanti li jmiss il-grupp ta' tfal li ħankunu qegħdin intellaw bħalissa huma Romentija Annelies fidej Annelies ħanħandu fidej Annelies nispjegalkom. Mela ħanimxu għall-grupp tal-ewwel sena subin tat-tielet kriterju. Biex intikom daqsxejn informazzjoni minn tal-ewwel kriterju kellna żewġ applikanti b'tfal midjar tal-Knisja, żewġ applikanti minn tal-impjegati, l-applikant bil-kriterju tal-aħwa, kellna applikanta bil-kriterju 1H 1B li hija tal-impjegata, il-kriterju tal-skola bla kontinwità kellna 7 applikanti li dawk jiġu total ta' 24 applikant. Għandna post riservat bil-kriterju ta' 3.1 fejn issa ma' din il-polza ħajħdu sem tewmin, allura nirriservaw post li dak jiġi ma' total ta' 25. Fir-regolamenti konna pubblikajna 24 post, kien hemm saru xi aġġustamenti li 4 postijiet minn tal-każijiet serji bniet inqelbu għas-subien u hekk jiġi total ta' 28. Okkupati u riservati għandna 25 post li hekk baqalna 3 postijiet disponibbli għal tat-tielet kriterju. Nistgħu nibdew bil-polza. Tajjeb ħafna u bħalissa fil-fatt hemm teġa' mixħuta ġewwa l-urna it-tfal li huma year 1 subien li għandhom statement of needs 1-to-1 hemm 26 applikant. Taraw imdawruhom u dalwaqt se nkunu qegħdin nibdew naqraw l-index numbers ta' dawn l-applikanti wieħed wara l-ieħor. U l-istess issa ħajkunu bi gruppi ta' 12 naħseb milli qed nara r-record sheets tagħna ħajkunu gruppi ta' 12. Nibdew intellawhom. Grazzi Felicien. Mela. Litra M 1229, leta M 1229, litra M 1208, leta M 1208, litra M 1276, leta M 1276, litra M 1191, leta M 1191, litra M 1193, leta M 1193. Nagħtu daqsxejn ċans għandna rabeben daqsxejn waħda iktar inkripattiva, all right? Għalatinna wkoll. Niftħuha naqraw l-index number. Miss. Litra M 1322, leta M 1322. Litra M 1313, leta M 1313. M 1236, leta M 1236. Litra M 1190, leta M 1190. Litra M 1312, leta M 1312. Litra M 1251, leta M 1251. Tajjeb biżejjed hekk, thank you.
Litra M wieħed 2 8 6 letter M 1 2 8 6 u fil-fatt kien l-aħħar għal dan il-grupp ta' 12 fost il-grupp tarwiesa taraw issa ir-record sheet fil-fatt tal-ewwel 6 li taraw minn dan il-grupp ta' studenti kif ivverifika anke s-sitta l-oħra nnutar fil-fatt issa qed taraw is-sitta l-oħra wasalna sa ranking number 12 u ħankomplu għat-13th u mixin hekk. Litra M wieħed 3 wieħed 8 letter M 1 3 1 8 Litra M wieħed 3 2 3 letter M 1 3 2 3 Litra M wieħed 7 8 letter M 1 1 7 8 Litra M wieħed 3 2 4 letter M 1 3 2 4 Fil-fatt ħanibqgħu sejrin mhux se nagħmlu 12 fil-grupp tax kieku jkun fadal biss 2 oħra għalhekk nibqgħu għaddejn nagħmlu 14 li huma li fadal kollha. Litra M wieħed 2 5 2 letter M 1 2 5 2 Litra M wieħed 2 4 9 letter M 1 2 4 9 Thank you. Litra M wieħed 2 5 3 letter M 1 2 5 3 Litra M wieħed 2 5 4 letter M 1 2 5 4 Litra M wieħed 2 8 7 letter M 1 2 8 7 Litra M wieħed 3 wieħed 5 letter M 1 3 1 5 Litra M wieħed 2 6 9 letter M 1 2 6 9 Litra M wieħed 2 6 1 letter M 1 2 6 1 hekk kieku nagħlqu 12 ma nibqgħu mixjin għax kif qed taraw żewġ applikanti biss fadal f'dan il-grupp. Litra M wieħed 3 wieħed 7 letter M 1 3 1 7 u l-aħħar applikant litra M 3 9 9 1 letter M 3 9 9 1 daqsxejn ċans l-Annelies tkun tista' twaħħal dik l-aħħar polza fuq ir-rekord xi tibda turikom fil-fatt l-applikanti li telgħu fl-ordni dan il-grupp. U issa wara dak il-grupp ta' studenti se nkunu qegħdin ngħaddu għal grupp ta' 7 applikanti dejjem subien year 1 tat-tielet kriterju applikanti oħrajn dawn għandhom statement of needs li huwa statement in the process qatt m'hemm statement of needs ma jkunu applikati b'xi mod jew ieħor. Indawru l-urna ħafna. Thank you very much for this. Blittra M wieħed 2 7 5 letter M 1 2 7 5 Litra M wieħed 2 9 4 letter M 1 2 9 4 Litra M wieħed 2 7 2 letter M 1 2 7 2 Litra M wieħed 2 3 9 letter M 1 2 3 9
Littra M wieħed 292 letter M 1292. Littra M wieħed 326 letter M 1326. U l-aħħar applikant minn dan il-grupp littra M wieħed 311 letter M 1311 u bekk tellajna il-grupp ta' studenti Year 1 tielet kriterju Statementing in Process. Qed taraw fuq ir-report sheet tagħna kif taraw fl-ordni wara xulxin. U sa tant qed taraw li fl-istjenti x'ġewwa l-urna it-tmien applikanti ta' class support. Issa, 8 applikanti class support. B'littra M wieħed 284 letter M 1284. B'littra M wieħed 226 letter M 1226. B'littra M wieħed 246 letter M 1246. B'littra M wieħed 159 letter M 1159. B'littra M wieħed 206 letter M 1206. B'littra M wieħed 230 letter M 1230. Littra M wieħed 247 letter M 1247 u l-aħħar applikant minn dan il-grupp littra M wieħed 238 letter M 1238 biex bekk għalaqna wkoll it-tmien applikanti li kellna Year 1 subien applikanti oħrajn with class support. L-iskin tagħkom kif taraw għadin imniżlin fil-fatt fuq ir-record sheets tagħna issa verifikati wkoll. Naħseb issa nista' nagħdaq xejn biex hekk il-kelma l-Annelies biex tispjegalkom fil-fatt għall-grupp illi jmiss. Mela issa jmiss il-grupp tal-tielet kriterju tal-każijiet soċjali. Kien fil-regolamenti konna pubblikajna 4 postijiet u kellna applikant wieħed bil-każ soċjali li huwa l-M 3547 li rrenkja n-numru wieħed. Sa nistgħu nimxu għal grupp li jmiss li huwa tal-Year 1 Girls tat-tielet kriterju. Intikom daqsxejn rendi kont daħluna bħala applikazzjonijiet minn tal-ewwel kriterju. Kellna applikant wieħed bil-kriterju tal-aħwa, 4 applikanti ta' skola bla kontinwità li dawk jiġu total ta' postijiet okkupati u eliġibbli 5 postijiet. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 22 post. Kellna 4 postijiet li nqelbu minn każijiet serji bniet għal subien u kellna 18 il-post disponibbli. Reġistrati u eligibbli kellna 5 applikanti, postijiet għal tat-tielet kriterju kienet baqa' 13 u applikanti kellna żewġ applikanti li kellna applikant ma tat-tielet kriterju bis-support 1-to-1 li irrenkjat il-numru wieħed li huwa l-M 1211.
u applikanta bis-support statementing in process li hija LEM1270. Nistgħu nimxu għal grupp ieħor li ħanibdew issa il-kinder 2 boys tat-tielet kriterju. Ħantinkom daqsxejn rendu kont x'kellna postijiet disponibbli, x'kellna applikanti minn tal-ewwel kriterju. Mela kellna 3 applikanti minn tal-ewwel kriterju bil-kriterju tal-aħwa. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 7 postijiet inqaleb post minn mainstream girls għal serious cases boys li dawk jiġu għat-total ta' 8 postijiet. Total postijiet okkupati minn tal-ewwel kriterju kien għandna 3 postijiet u riservajna post bil-kriterju ta' 3.1 bil-kriterju tal-aħwa. Total postijiet disponibbli għal tat-tielet kriterju għandna 4 postijiet. Tajjeb ħafna, grazzi Annelies. Anke ta' dik l-ispjega se nkunu qegħdin ngħaddu fil-fatt l-applikanti kollha qegħdin mitwija u mremla kollha grupp u ħadraw il-Felicjan fil-fatt tixħed ġewwa l-urna. Issa nfakkarkom qegħdin kinder 2 boys tat-tielet kriterju applikanti oħrajn hemmhekk qed taraw jinxteħtu 20 applikanti li għandhom statement of needs 1-to-1. Huma l-20 applikant li nxteħtu ġewwa l-urna. Nagħtuhom ta' daqsxejn ta' tidwira mhux ħażin. U nibdew intellaw gruppi ta' 12. Grupp ta' 12 insomma li jkun fadal imbagħad. Grazzi ħafna Felicjan. Bl-ittra M 1163 leta M 1163. Littra M 1203 leta M 1203. Bl-ittra M 1248 leta M 1248. Skużawni. Littra M 1273 leta M 1273. Bl-ittra M 1232 leta M 1232. Littra M 1282 leta M 1282. Littra M 1257 leta M 1257. Littra M 1157 leta M 1157. Littra M 1243 leta M 1243. Nagħtu ftit ċans. Tajjeb wisq. Littra M 1184 leta M 1184. Grazzi. Grazzi ħafna. Bl-ittra M 1255 leta M 1255. Littra M 1277 leta M 1277 u hekk. Għalaqna il-grupp ta' 12 minn dawn l-applikanti kinder 2 subien bi statement of needs 1-to-1 u ħataraw fuq il-screens tagħkom ir-records kif telaw wara xulxin fuq keyboarders u s-sitta l-oħra fuq ix-sheet l-oħra. Tajjeb ħafna u ħankomplu għaddejjin bit-8 li fadal fil-fatt minn dan il-grupp ta' applikanti. Littra M 1320 leta M 1320.
Littra M 1 2 3 3 letter M 1 2 3 3. Littra M 1 2 8 1 letter M 1 2 8 1. Littra M 1 2 7 1 letter M 1 2 7 1. Grazzi. Littra M 1 1 6 4 letter M 1 1 6 4. Littra M 1 1 9 8 letter M 1 1 9 8. Littra M 1 2 2 3 letter M 1 2 2 3. L-aħħar applikant minn dan il-grupp littra M 1 1 9 7 letter M 1 1 9 7 u hekk għalaqna dan il-grupp ta' applikanti li kienu Kinder 2 subien bi statement of needs full-time 1-to-1. Sakemm qed taraw fuq l-iscreens tagħkom qed taraw ukoll li Felicien tixħed l-erba' applikanti Kinder 2 subien li għandhom statement of needs shared same class. Jekk kultant qed tisimgħu xi storbi għax aħna l-entertainment ta' għaddej ukoll għax qegħdin jumvjawna l-faċċata sadattanza kemm qegħdin nitkellmu wkoll għaddej xejn minn kollox. Il-ħajja tkompli għaddejja. Tajjeb wisq. Grazzi. Blittra M6000 M6000. Blittra M1174 letter M1174. Blittra M1291 letter M1291. U l-aħħar applikant minn dan il-grupp littra M5201 letter M5201 u hekk tellajna l-erba' applikanti li kellna minn Kinder 2 subien ta' tliet kriterju applikanti oħrajn li għandhom statement of needs shared same class. Dalwaqt taraw fuq l-screens tagħkom ta' kif taraw wara xulxin dawn l-applikanti. Fil-frattemp, Felicien qiegħda tiftaħ l-envelope li fih għandna fil-fatt il-grupp ta' 14 l-applikant Kinder 2 subien li għadhom qegħdin statementing in process. Statementing in process. Tajjeb ħafna, thank you. Littra M3600 letter M3600. Blittra M1288 letter M1288. Blittra M1304 letter M1304. Littra M1296 letter M1296. Littra M1302 letter M1302. Littra M1267 letter M1267. Littra M1170 letter M1170.
Litra M wieħed 2 2 8 letter M 1 2 2 8. Litra M wieħed 2 6 5 letter M 1 2 6 5. Litra M wieħed 1 7 6 letter M 1 1 7 6. Litra M wieħed 2 6 8 letter M 1 2 6 8. Litra M wieħed 3 0 6 letter M 1 3 0 6. Blittra M wieħed 2 7 9 letter M 1 2 7 9. U l-14 l-applikant minn dan il-grupp litra M 5995 letter M 5995 u hekk tellajna l-14 l-applikant Kinder 2 Subin minn tat-tielet kriterju applikanti oħrajn ġifieri illi huma statementing in process. Hekk kif taraw ir-records fuq l-screens tagħkom. Wara ftit ngħaddi kelma lil Annelies fil-fatt li ħadd tispjegalkom fuq il-grupp żgħir li jmiss ħabba l-partikolarità tiegħu. Tajjeb ħafna, grazzi Annelies, grazzi n-notar. Mela l-grupp li jmiss huwa tal-każijiet soċjali. Skont ir-regolamenti ippubblikajna 6 postijiet. Naqqasna post għax bidilnieh għal serious case tal-bniet għalhekk ġejna b'total ta' 5 postijiet minn tal-ewwel kriterju ma kienniex applikanti. Il-total postijiet available minn għal tat-tielet kriterju għandna 5 postijiet disponibbli u kellna applikant wieħed li huwa M1220 li rrenkja n-numru 1. Tajjeb ħafna. Grazzi Annelies hemmhekk qed taraw. U issa ser inkomplu fil-fatt bi-grupp ta' applikanti oħrajn ser ngħaddu l-applikanti envelopes kollha lil Felicien tispjegalkom Annelies u nkomplu. Mela issa ħanimxu għall-grupp tat-tieni sena kindergarten bniet għal tat-tielet kriterju biex intikom rendi kont minn tal-ewwel kriterju daħlu 5 applikazzjonijiet bil-kriterju tal-aħwa. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 26 post u total postijiet disponibbli għal minn tal-ewwel kriterju kellna 5 għalhekk jiġu għal 31 post għal tat-tielet kriterju. Issa se nibdew bil-polza li ħanibdew bl-ewwel grupp tas-support li huwa tal-1-to-1. Tajjeb ħafna. Hekk laħqu nxteħtu l-ismijiet tal-Kinder 2 bniet bi-statement of needs li huwa 1-to-1 kif qalt ilkom tajjeb Annelies ukoll. L-ewwel applikanta hija M wieħed 72 M1172. Tra M wieħed 60 letter M 1160. Litra M wieħed 3 6 letter M 1316. Litra M wieħed 2 5 8 letter M 1258. Litra M wieħed 2 wieħed 9 letter M 1219. Blittra M wieħed 2 2 5 letter M 1225. Blittra
Litra M 1240, leta M 1240. Litra M 1188, leta M 1188. U l-aħħar applikanta f'dan il-grupp litra M 1241, leta M 1241 u hekk għalaqna l-applikanti li kellna Kinder 2 bniet full-time 1-to-1 statement of needs se tkun qed turikom. Sewa ħanuru ir-records ta' dan il-grupp. Tajjeb ħafna. Taraw kif taraw wara xulxin fl-ordni. Verifika kollox u issa ħana daċi l-kelma l-Annelies biex tispjegalkom fuq il-grupp żgħir illi fil-fatt imiss. Li miss huwa tal-shared same class li kien skużawni, mela li kellna ta' shared same class kellna applikanta waħda li hija l-M1050. Ħanurikom Tajjeb wisq. U issa wara għandna polza żgħira sadattant kienet laħqet kif rajtu fl-insert li għandkom fuq l-iscreens il-kandissjen xeħtet iż-żewġ applikanti Kinder 2 bniet illi għadhom statementing in process. U għalhekk. Ekku, hemmhekk sewa. Daqsxejn l-inġinjerija kultant kunti daqsxejn għajnuna. Sewa wisq. Tajjeb l-ewwel kandidata litra M 1234, leta M 1234. Litra M 1200, leta M 1200 u bekk dak il-grupp żgħir ta' applikanti Kinder 2 bniet statementing in process ingħalaq minnu fih jiġu verifikati u ħajjintwerew fuq l-iscreens tagħkom biex intkom ukoll tistgħu terġgħu tiċċekkjaw l-affarijiet tagħkom. Sadattant fil-isjen qiegħda tixxeġġew għalulna t-tliet applikanti li għandna Kinder 2 bniet każijiet soċjali. Nixtieq ninfurmakom qabel ma nimxu għal tal-każijiet soċjali li tat-tielet kriterju l-online registration se ssir fil-21 ta' Mejju fl-4 ta' warofsinhar. Tirċievu iktar informazzjoni min-naħa tagħna by email. Issa ħanimxu għal tal-tieni sena kindergarten tal-każijiet soċjali tat-tielet kriterju. Kellna applikanta waħda li għamlet transfer minn ġiġa qiegħda tattendi ġo skola tal-Knisja għalhekk il-post ma jitnaqqas fir-regolamenti ppubblikajna 6 postijiet tal-każijiet soċjali. Kien hemm aġġustamenti li minn post tal-Series Case inbidel għal Series Case bniet, missubin għal bniet u għalhekk hemm total ta' postijiet 7 postijiet. Għandna 3 applikanti minn tat-tielet kriterju li applikaw bħala każ soċjali. Ħafna grazzi. Litra M skużawni, litra M 4176, leta M 4176. Litra M 1221, leta M 1221. Tielet applikanta b'littra M 1274, leta M 1274 u bekk fil-fatt dan il-grupp żgħir ukoll ta' applikanti ġie magħluq każijiet soċjali Kinder 2 bniet. Dalwaqt ser tkunu qegħdin taraw
l-verifika tagħkom. Sakemm aħna qed nibdew ngħaddu fil-fatt ukoll il-polosa gruppi li jmiss, sadattant qed taraw fuq l-screens kif telgħu wara xulxin dawn l-applikanti. Naħseb ngħaddi ftit il-kelma lil Annelies kemm tispjegalkom fuq grupp. Mela issa ħanimxu għal grupp ieħor li huwa tal-ewwel sena kindergarten biex intikom ftit ta' informazzjoni. Kellna applikant wieħed minn ta' l-impjegati minn tal-ewwel kriterju, 3 applikanti mill-kriterju tal-ewwel kriterju mill-kriterju tal-aħwa, għalhekk kellna total ta' 4 applikazzjonijiet. Fir-regolamenti ppubblikajna 11 il-post, kien hemm xi aġġustamenti li nbidel tal-bniet tas-subien, għalhekk ġejna b'total ta' 12 post disponibbli. Fl-ewwel kriterju kien hemm total ta' 4 applikanti, għalhekk hemm 8 postijiet disponibbli għal tat-tielet kriterju. Issa nibdew bil-post. Nagħtu ftit ċans kemm inkunu nistgħu fil-fatt. Tal-ewwel sena subien kellna applikant wieħed li għandu l-statement 1-to-1 li huwa LM1264. Kif forsi numru minnkom tkun qed tirrealizzaw ukoll dawk l-aġġustamenti, apparti għax ikun hemm ċaqliq ta' tfal u hekk, ikun hemm ukoll aħna sforzi min-naħa tagħna biex kemm jista' jkun jintlaħqu ħtiġijiet ta' kemm jista' jkun studenti u applikanti. Spjegalkom ukoll grupp li jmiss li kien hemm applikant wieħed fil-fatt. Tal-grupp li jmiss ukoll hemm applikant wieħed tal-class support li huwa LM1173. Għall-grupp li jmiss però kellna 15 l-applikant li huma statementing in process kien dew subien 15 l-applikant statementing in process li qed jinxteħtu bħalissa. L-ismijiet ġewwa l-urna l-index numbers mhux ismijiet infakkar li mħabba sensittività anke u r-rispett lejn dak li jkun mhux qed jinqraw l-ismijiet imma qed jinqraw l-index numbers il-ġenituri u kull min ikun qed isegwi li għandu interess jaf l-index number li huwa ta' uliedu. Tajjeb wisq. Grazzi ħafna Felicien. Bl-ittra M3274 M3274 l-ittra M1300 M1300 l-ittra M4874 M4874 l-ittra M1227 M1227 l-ittra M1289 M1289 l-ittra M1162 M1162 l-ittra M1169 M1169 M1201 M1201 resa 15 l-applikant nibqgħu għaddejjin il-grupp kollu mill-ewwel. Grazzi Felicien. L-ittra M1328 M1328 l-ittra M1263 M1263 l-ittra M1222 M1222 l-ittra M1224 M1224 l-ittra M1194 M1194
Litra M 1205 leta M 1205. Fidejja, grazzi. Litra M 1309 leta M 1309 u hekk għalaqna dan il-grupp ta' 15 l-applikant kien there one subin statementing in process sakemm qegħdin jiġu verifikati l-aħħar 5 applikanti fil-fatt se jintwerew fuq l-screens tagħkom kif taraw wara xulxin il-15 l-applikant dawk l-ewwel 5 numru 10 u fil-fatt dawk li jkun fadal sa numru 15. Għanaddu issa biex nixħtu ma tispjegalkom Annelies il-leader sakemm qed nixħtu wkoll ma tispjegalkom fidejk. Mela issa nimxu għal grupp ieħor xorta tal-ewwel sena subin, l-ewwel sena kindergarten subin, kellna fir-regolamenti dawn huma tal-każijiet soċjali. Fir-regolamenti pubblikajna żewġ postijiet, naqqasna post tal-każijiet soċjali minn każ soċjali subin għal mainstream subin. Kien hemm aġġustamenti oħra fejn saru minn każ soċjali bniet għal subin li dawk żidna żewġ postijiet u għalhekk hemm total ta' 3 postijiet disponibbli. Bħala applikazzjonijiet minn tat-tielet kriterju irċevejna 3 applikanti. Hekk nistgħu nibdew il-poll. Grazzi ħafna Annelies, jekk laħqux teħtu l-index numbers fuq il-polza għal kull applikant 3 f'dan il-grupp. U nibdew bl-ewwel applikant kien there one subin każijiet soċjali. Grazzi ħafna. Litra M 1213 leta M 1213. Litra M 1179 leta M 1179. Litra M 1186 leta M 1186. Skużawni l-ħadd neħejtu sakemm kont qiegħed naqra fil-fatt jiena minn ħati. Hekk ħajkun qiegħed jiġi muri lilkom dan il-set ta' 3 studenti kien dew subin każijiet soċjali. Fil-frattemp qed ngħaddi skużawni. Qed ngħaddi wkoll il-polo tal-gruppi li jmiss se nkunu qegħdin fil-fatt nispjegawlkom. Issa nimxu għall-aħħar grupp ta' din il-polza li hija tal-ewwel sena kindergarten bniet. Fir-regolamenti konna pubblikajna 9 postijiet, saru xi aġġustamenti fejn żewġ postijiet inbidlu għal mainstream u kienna aġġustamenti ieħor minn serious case bniet inqaleb għal subin. Għalhekk total disponibbli għandna 6 postijiet. Irriservajna post bil-kriterju tal-aħwa ta' 3.1 għalhekk niġu postijiet disponibbli għal tat-tielet kriterju 5 postijiet. Bħala applikanti kellna 11 l-applikant minn tal-ewwel minn tat-tielet kriterju. Nistgħu nibdew bil-polza. Ħafna naħqux teħtu it-tlet applikanti għandna kien there one bniet li għandhom statement of needs 1 to 1. Intellaw dan il-grupp ta' 3 applikanti fil-fatt. Grazzi ħafna. Litra M 1161 leta M 1161. Litra M 1165 leta M 1165. U l-aħħar applikanta litra M 1166 leta M 1166 u bekk ittellaw ukoll kien dewan bniet li għandhom statement of needs full-time 1-to-1 dal-waqt jintwerewkom biex terġgħu tivverifikaw tikkonfermaw intkom ukoll l-iskris tagħkom. Sadattant qed jinxteħtu 9
applikanti 9 polots illi ħankunu qegħdin intellaw f'dan il-grupp illi għadhom statementing in process kinder 1 bniet statementing in process hemm 9 applikanti. Sakemm qiegħda fil-fatt tiftaħ ta' minn qalbi dawk illi jafu li issa għandhom ċans ikbar li jkunu fl-iskejjel tagħna nqawwi l-qalb l-oħrajn illi jafu li ċ-chances naqsulhom. Nerġa' ngħaddi kumment aktar tard. B'littra M 1202 leta M 1202 b'littra M 6067 leta M 6067 litra M 1259 leta M 1259 litra M 1207 leta M 1207 litra M 1158 leta M 1158 litra M 1214 leta M 1214 litra M 1245 leta M 1245 litra M 1283 leta M 1283 u l-aħħar applikanta minn dan il-grupp litra M 1244 leta M 1244 sakemm qiegħda fil-fatt ċans l-analist waħħel u jkun jistgħu jintwerelkom bil-mod l-screens tagħkom inkompli li kont qed ngħid naf li jkun hemm ħafna ħeġġa u nieħu pjaċir nirringrazzjakom biex uliedna jkunu qegħdin nagħtaw servizz fl-iskejjel tal-Knisja nagħmlu l-mutana biex jingħata l-aħjar servizz possibbli imkien mhu perfett nassigurakom imma nassigurakom ukoll li kull imkien kulħadd jagħmel l-almu tiegħu dan jiġri anke fis-setturi l-oħrajn, settur l-iskejjel tal-Istat, settur fl-iskejjel indipendenti, kulħadd qed jagħmel l-almu tiegħu biex jagħti l-aħjar servizz possibbli lill-uliedna ta' ġifieri dawk li jibqgħu barra mill-iskejjel tal-Knisja qawwu qalbkom servizz tajjeb ħajnatakom ukoll band oħra. Fidejk Annelies. Grazzi. Mela ħanimxu għall-aħħar grupp li huwa tal-każijiet soċjali, xorta nibqgħu fl-ewwel sena kindergarten bniet. Biex intikom daqsxejn rendi kont kellna konna pubblikajna 3 postijiet fir-regolamenti saru xi aġġustamenti fejn żewġ postijiet tal-każijiet soċjali nqelbu għas-subien għalhekk għandna post disponibbli kellna applikanta waħda tal-każ soċjali li din hija l-M 1167. U fil-fatt bekk għalaqna il-polots tal-lum imma l-fejn inħabbru meta ħajkun qed imissna. Dawk li ma ħabbarniex id-dati ta' meta se jsiru reġistrazzjonijiet online, ix-xogħol ikun kollu se jsir bit-telefonati u jsir bejn xogħol u ieħor li nkunu għaddejjin bħalissa bil-polos, jiġifieri m'hemmx ġurnata meta aħna ħanikkuntattjawkom. Tajjeb, grazzi Annelies, nirringrazzja ħafna d-Dr. Robert Aquilina tas servizz tiegħu bħala nutaraw hekk magħna llum, nirringrazzja Felicien, nirringrazzja l-Justin, nirringrazzja ħafna Rodrik u l-Dilin tas servizz tagħhom. Nirringrazzja kollegi tagħna minn tal-Kurja li jkunu tallaw il-links biex intkom tkun tistgħu taqbdu magħna, nirringrazzja l-kollegi mis-Segretarju Edukazzjoni Kattolika tas-servizzi li jagħtu lill-iskejjel, nirringrazzja lill-iskejjel tas-servizzi li jagħtu lill-uliedna, nirringrazzja lilkom li kontu magħna llum. Nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa tajjeb il-qudiem, infakkarkom li tmiem il-ġimgħa daqsxejn itwal mis-soltu u bil-kuntrarju tal-qiegħed l-aħħar darba jidher li rrieħ dar jiġifieri min forsi jara li x-xita waqfet u jixtieq jagħmel ħġieġ naħseb jaf tkun idea tajba xi tgħinna wkoll inaddaf ftit mir-ramel li kellna. Grazzi kumplenda ġelet tajba.